testja pożittiv ġewwa pajjiżna. It-tifla ta' 12 sena hija f'kondizzjoni tajba u qiegħda tinżamm għall-osservazzjoni ġo sala ta' iżolament fl-isptar Matadej. It-tifla flimkien ma' oħta u ż-żewġ ġenituri tagħha għalkemm huma residenti Malta huma ta' oriġini Taljana u fl-lejl l-aħħar ta' frar u bidu ta' Marzu kienu fuq vaganza l-Italja. Naħta fuq tal-Italja fit-Trentino. Irritornaw lura Malta bl-ajru minn Ruma, ġew dirett minn Ruma lejn Malta u l-bieraħ tlula it-tifla ta' 12 sena tħoss sintomi ġifieri kellha d-deni u griżmejja u ġawa u l-bieraħ kontattjaw il-Dipartiment tas-Saħħa sarela swab dal-lej u dalgħodu ħareġ ir-riżultat pożittiv. Irrid ngħid illi kemm il-żewġ tibniet kif ukoll il-ġenituri tagħha segwew il-parir tad-Dipartiment tas-Saħħa u kif ġew lura minn Ruma żammu lilhom infushom fi kwarantina. Ġifieri t-tfal ma marrux skola minn ġew lura minn Ruma u l-ġenituri ma marrux xogħol u ma ħarġux mir-residenza tagħhom. Ġifieri f'daw il-ġranet li ġew lura il-kuntatt ma' persuni oħrajn kien minimu u aħna qegħdin fil-proċess illi niflu sija sakemm damu ġewwa pajjiżna wara ġew lura minn Ruma biex naraw x'contact traces hemm bżonn isir. Però jidher illi l-miżuri illi għall-Gvern u l-pariri li ta' id-Dipartiment tas-Saħħa illi jkollna parir ta' self-quarantine u li kollna il-helpline u li aħna mmorru fid-dar tal-persuna biex niswabjaw il konna l-swab results f'temp ta' ftit sigħat jidhru illi kienu effiċjenti għax dan l-ewwel każ indunajna bih kmieni u jidher illi kien baqa' iżolat u issa qed inżommuh kontenut. Ġifieri kemm it-tifla kif ukoll l-oħta u l-ġenituri tagħha l-erba' persuni li huma qegħdin jiżammu ġo iżolament biex bekk kemm jista' jkun ma nkomplux illi tinxteret din il-kondizzjoni. Irrid ngħid illi apparti sal-bieraħ apparti Malta kienu biss Ċipru u l-Bulgarija li kienu għadhom mill-Ewropa kollha li ma rrapportawx każijiet u allura aħna konna qed nistennew illi konna l-ewwel każ u dan il-każ issa qegħdin nirrapportaw illum. Irrid ngħid illi jidher illi nirrepeti illi il-passi li qed jieħu d-Dipartiment tas-Saħħa u l-Gvern huma passi li qed ikunu effiċjenti u allura ma jidhirx li hemm lok għall-ebda allarm għax jidher li dal-każ kien kontenut. Il-Gvern apparti dal-pariri li ġa semmejt ilu għal dawn l-aħħar xahrej jaħdem fuq pjan ta' tħejjija għal konteniment u jekk ikun hemm bżonn anke għal mitigazzjoni ta' każijiet ta' coronavirus. Fil-fatt bħalma tafu intkom tajna u għadna qegħdin nagħtu parir illi f'dawk il-pajjiżi fejn it-tixrid tal-mikrobu u issa s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika kont tista' terġa' telenkom il-pariru li ma jkunx hemm vjaġġar li mhuwiex essenzjali, jiġifieri nirrestrinġu non-essential travel lejn il-pajjiżi li ħadd elenkalna il-Professur Gawci. Qegħdin nagħtu l-parir il dawk in-nies li jiġu minn dawn il-pariri fejn hemm f'dawn il-pajjiżi fejn hemm it-tixrid jagħmlu self-quarantine kif ġara f'dan il-każ għal din il-familja li ġiet lura minn Ruma u qegħdin nagħmlu screening tal-passiġġiera kollha illi jitlu ġewwa pajjiżna. Irrid ngħid ukoll illi sa issa saru 323 swab test fuq passiġġiera jew ċittadini differenti
U apparti da test ta' dal-lej daw koll il-122 l-oħra kollha kienu negattivi. Il-helpline ukoll qed ikun effettiv illi qed ikollna letteralment eluf ta' calls kuljum u n-numru 21324-086-224 jibqa' miftuħ, però rrid inħabbar millum illi għandna helpline ġdid illi huwa 111 numru faċli ħafna biex persuni illi kollhom xi mistoqsijiet, illi kollhom xi dubji, illi kollhom xi biża' li jista' jkun illi huma kienu f'xi post fejn seta' wassal għal li jintaqgħu ma' persuna li kellu l-mikrobu jridu jitolbu xi parir jew jafżaw il-Dipartiment tas-Saħħa jistgħu jċemplu fuq dan numru faċli ħafna biex tiftakru 111 miftuħ 24 siegħa kuljum, mimmenjat minn tobba 24 siegħa kuljum, u aħna nkunu nistgħu nagħtu l-pariri u nieħdu l-azzjoni kif ġara f'dan il-każ b'mod immedjat. Irrid ngħid ukoll illi apparti din dawn l-erba' persuni, ġifieri din familja, żewġ ġenituri u żewġ tibniet u waħda minnhom pożittiva li qegħdin jinżammu f'iżolament, għandna każ ieħor ta' persuna li hija negattiva għall mikrobu, però peress li stess kienet għaltilna li kellha kuntatt ma' persuna li setet kienet infettata barra l-pajjiż qed tinżamm fi kwarantina mandatorja. Dawk huma l-każijiet kollha illi għandna sa llum. Irrid ngħid ukoll li parti mill-preparamenti tagħna peress illi kif qegħdin taraw qegħdin inżidu sow in-numru ta' testjar għax prattikament l-Ewropa kollha n-numri ta' persuni pożittivi kibru allura qed ikollna aktar nies illi qed inħossu li għandna bżonn ittestjawhom, peress li qed inżidu n-numru ta' testjar ta' pazjenti fuq bażi regolari minn nhar it-tlieta bħalissa dejjem bi proċess biex minn nhar it-tlieta niftħu hub ġdid fejn persuni li aħna jidrilna li jkollhom bżonn jisirilhom swabbing ikunu jistgħu jersqu hemmhekk ħajkun post li huwa iżolat, post fejn nkun nistgħu naħdmu b'iżjed effiċjenza u nagħmlu iżjed testjar. Dan huwa mudell bħalma diġà għamlu f'pajjiżi oħra, inkluż l-Skozja u l-Ingilterra, fejn daw it-testing hubs biex kemm jista' jkun pazjenti li jibżgħu jew jħossu jew jinkwetaw li seta' kellhom xi kuntatt ma' xi ħadd ma jmorrux għand tobba privati jew spiżeriji jew ċentri tas-saħħa jew l-isptar imma nkunu nistgħu niddiriġuhom ġo dan il-ħabb li ħajkollna speċjali għal dan l-iskop. Il-dettalji tiegħu nħabbruhom nhar it-tnejn wara nofsinhar għax ħajibda jopera minn nhar it-tlieta. Irrid ngħid ukoll li f'Matadej tafu diġà għandna 18 sodda ta' iżolament u għandna 12 sodda oħra ġo binja mamra apposta li hija mhux ġo Matadej imma ġo binja oħra wkoll. Kien hemm ukoll rapporti fil-medja illi Boffa l-isptar Serpor Boffa qiegħed jiġi preparat għall-eventwalità illi jkun hemm bżonn aktar sodod u fil-fatt iva dan ikkonferma l-isptar Boffa qiegħed jitbattal mill-pazjenti kollha li għandu issa purament bħala prekawzjoni. Ġifieri bħala prekawzjoni biex jekk ikollna daw 18 sodda ta' Matadej u 12 sodda li għandna diġà ta' iżolament. Ġifieri qegħdin nitkellmu fuq 30 sodda illi jkunu kollha ttieħdu ikollna 60 sodda oħra ġewwa Boffa. Irrid ngħid illi dalgħodu tkellimt kemm mad-diriġenti tal-Assoċjazzjoni tat-Tobba kif ukoll mal-MUMN kif ukoll mal-kelliem tas-saħħa tal-Oppożizzjoni tabib Spiteri biex spjegajt is-sitwazzjoni li għandna b'dan il-każ kontenut ta' coronavirus. Irrid ngħid ukoll li għaddejjin ukoll bit-taħriġ tal-istaff tagħna u mixin stepwise diġà ħarriġna wieħed il-fuq minn 600 membru tal-istaff tagħna u nkomplu nagħmlu hekk skont kif tikber il-ħtieġa u biex ikollna dejjem aktar preparazzjoni. Fejn jidħol tagħmir protettiv, il-biss protettiv għandna diġà stok sewwa ġewwa l-pajjiż u
u qegħdin jaslu stocks oħrajn nhar it-tnejn ħajaslu 32,000 maskara oħra biex inkomplu nżidu mal-istokk li għandna u nhar it-tnejn ukoll l-Unjoni Ewropea tibda l-proċess ta' aġġudikazzjoni għal Joint Procurement Mechanism li Malta daħlet fih biex l-Kummissjoni Ewropea tkun tista' tixtri l-biss protettiv u mbagħad jintuża f'postijiet fl-Ewropa skont fejn ikun hemm il-ħtieġa. Jiena wkoll il-bieraħ kont qiegħed il-Kunsill tal-Ministri Ewropej fejn tlabt u fil-fatt hekk ħajġri li jibda wkoll proċess ta' joint procurement għal meta eventwalment ikun hawn il-vaċċin fuq is-suq biex meta jkun hawn il-vaċċin fuq is-suq ma tkunx mbagħad ġirja u kompetizzjoni bejn il-pajjiżi u l-awtoritajiet biex jara minna jista' jakkwista tal-vaċċin li żjed malaj, imma tkun il-Kummissjoni Ewropea illi tixtrihi u taqsam skont il-ħtieġa tal-Membri Stati Ewropej. Ngħid ukoll illi l-Gvern waqqaf tal-ġimgħat ilu task force interministerjali illi qed jintaqa' fuq bażi regolari u nhar it-tnejn jerġa' jintaqa' biex jerġa' jifli s-sitwazzjoni mhux biss fejn tidħol is-saħħa pubblika, ġifieri mhux biss mill-aspett mediku, imma nħarsu lejn l-aspetti l-oħra kollha, inklużi l-aspetti ta' sigurtà, l-aspetti ta' ekonomija, l-aspetti ta' ħażna ta' mediċini, l-aspetti ta' posti attivitajiet tal-massa, l-aspetti tal-iskejjel, daw kollha qegħdin jiġu diskussi f'dal kumitat interministerjali u jekk jittieħdu deċiżjoni differenti milli ttieħdu s'issa skont li jkun qed is-sitwazzjoni tkun qed tiżviluppa nhar it-tnejn inkunu nistgħu nsemmuhom, nistgħu nħabbruhom. Jiena rrid nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-istaff tagħna mediku, nurses, it-tobba daw kollha li għatu s-ser tagħhom fl-isptarijiet u fiċ-ċentri tas-saħħa tagħna, kif ukoll it-tobba tal-familja li qegħdin jikkooperaw ħafna magħna f'dan l-eżerċizzju. Nirringrazzja l-tobba tal-saħħa pubblika mexxejja mis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmin Gawci, il-Gvern għandu fiduċja sieħa fis-Superintendent Gawci u t-TS Support kollu. U fil-fatt nistieden lilek issa Charmin biex forsi mod naqra iżjed tekniku tkompli tagħti xi dettalji fuq is-sitwazzjoni tal-lum. Grazzi. Bħalma rajna llum hija xi ħaġa li aħna konna qegħdin sitwazzjoni li aħna konna qegħdin nistennew u dak kien l-iskop tagħna li aħna konna qegħdin nagħmlu l-almu tagħna kollu biex aħna naraw jekk ikun hemm xi każ aħna naqbduh mill-ewwel. U kien għalhekk li aħna konna qegħdin nagħmlu wkoll dawk l-interventi magħkom u intom kontu qegħdin twasslu l-messaġġ lill-pubbliku tagħna fejn inti jekk ikun hemm każ li sifer postijiet, speċjalment postijiet fejn hemm trasmissjoni li hija qawwija, hemmhekk nafu li n-nies jista' jkollhom espożizzjoni għal riskju. Allura f'din is-sitwazzjoni aħna dawk in-nies jekk jiżviluppaw sintomi minn meta jiġu hemmhekk, aħna ridnihom li jersqu lejna ħalli aħna nagħmluhom it-test ħalli kif eżatt dan jiġi kkonfermat aħna nkun nistgħu niżilgħu lil persuna u mbagħad nibdew il-contact tracing. U dak propju li ġara propju dan il-każ li għandna fejn aħna rajna li il-messaġġ tagħna propju wasal. Għaliex wasal eżatt kif kien il-pjan tagħna li inti kellek dawn in-nies li ġew minn post fejn hemm trasmissjoni għaddejja, allura huma għamlu self-quarantine tagħhom infushom permezz tas self-quarantine ma esponewx nies oħrajn u la darba huma bdew tifla bdiet bis-sintomi mill-ewwel il-ġenituri tagħha għamlu dak il-kuntatt magħna u aħna permezz tat-tobba tagħna tas-saħħa pubblika għamilna l-swabbing ta' din it-tifla u propju mbagħad bil-laboratorju dan ħareġ pożittiv. Ġifi dan huwa l-pjan li ħdimna u jalla li kull każ li jkollna ikun hekk għaliex hekk aħna nkun nistgħu nagħmlu iktar containment ta' din is-sitwazzjoni. Il-messaġġ tagħna jibqa' li aħna ngħidu ta' limitation ta' non-essential travel. Jiġifieri jekk m'hemmx bżonn li ssifru lejn postijiet fejn hemm trasmissjoni qawwija ejja ma mmorrux ħalli nevitaw li jkun hemm espożizzjoni. U nerġa' nfakkarkom naqra li huma dawn il-postijiet, ovvja qatt hemm iċ-Ċina, Singapore, Ġapan, Iran u South Korea u l-Italja fejn hemm l-iktar numru ta' każijiet u ammont ta' każijiet li qed jittrasmettu minn persuna għal oħra huma fir-reġjuni ta' Piemont, Lombardija, Veneto u Emilia Romagna.
Però barra minn hekk ukoll aħna mill-każijiet li qegħdin tat-telefonati li jkollna nafu li hemm pajjiżi oħrajn u reġjuni oħrajn fejn ukoll hemm numru ta' każijiet. U aħna kull każ li qed jidħlilna aħna qed nagħmlu evalwazzjoni on a case by case basis u anke għamilna swabbing ta' nies li kienu wkoll f'postijiet barra minn dawn il-postijiet li semmejna. U għalhekk li aħna f'dan il-fażi rridu nagħmlu testing kemm nistgħu għalhekk dak il-testing hub li għadu kemm semma Deputat Prim Ministru li rridu jkollna l-kapaċità biex aħna nagħmlu iktar testijiet ħalli l-każijiet naqbduhom mill-ewwel. Barra minn hekk ukoll irridu l-konkurrenza tal-pubbliku biex jekk huma marru f'postijiet la darba marru u issa ġew lura jagħmlu bħal għamlu din il-familja. Jagħmlu self-quarantine ħalli huma ma jkunux ta' riskju lejn forsi familjari tagħhom oħrajn. Li jista' jkollhom familjari li jkunu iktar friskju jekk inti din il-kondizzjoni taqbada waħda anzjana jew inkella dawk in-nies li għandhom mart kroniku, hemmhekk għandhom iktar riskju ta' komplikazzjonijiet. Nafu li din il-marda 80% tal-popolazzjoni l-min taqbadhom mhux se jkollhom komplikazzjonijiet, mhux se jkollhom bżonn jidħlu l-isptar. Però nafu li 15% tal-popolazzjoni tista' taffettwahom jekk huma għandhom mart kroniku. Il-fattu li qed joqtol mhux il-virus innifsu, imma dawk il-mart kroniċi li qed ikun hemm li qed ikunu nies li qegħdin jaqbadhom dal-virus u mbagħad bekk ikun hemm komplikazzjonijiet. Nafu li sa issa bert ieħor il-mortality rate hija 2% u allura eżatt ma nagħmlu enfasi ta' prevenzjoni iżjed aħna nkun nistgħu nagħmlu l-messaġġ li naqsu l-riskju u l-impatt ta' din il-kundizzjoni. Il-kampanja tagħna hija għaddejja biex aħna nagħmlu dak il-mezzi ta' prevenzjoni fejn inti tikkontejnja s-sitwazzjoni fejn nies li ma jifilħux ma jmurrux għax-xogħol, mhux biss minħabba din il-kundizzjoni minħabba mart ieħor respiratorju, it-tfal ma nibagħtuhomx l-iskola, cleanliness, il-hand washing huwa importanti ħafna, anke fejn ma tistax taħsel idejk nafu li hawn l-alcohol gels u wipes, u cover, ġifier fejn inti għandek is-sola jew kellha tatas ma tatas ma kullimkien imma tatas ġa tixju jew inkella ġal elbow. Dawn il-miżuri qegħdin jittieħdu min-naħa ta' kulħadd u nerġa' nappella għal responsabilità ta' kull persuna x'kull persuna jista' jagħmel l-almu tiegħu biex aħna nikkontrollaw din is-sitwazzjoni. Grazzi. Tajb, hekk hemm xi mistoqsijiet nibdew minn din naħa u mbagħad nduru. Ekku kif qed inti dal-mikrobu għandu incubation period ta' numru ta' ġranet. U allura jista' jkun li sintomi joħorġu bħalma ġara f'dan il-każ mhux meta tkun għaddej minn point tal-screening u allura ovvjament ma taqbadx dak il-ħin. Fil-screening jaqbad dawk il-każijiet illi jkunu sintomatiċi dak il-ħin. F'dal-każ it-tifla ħarġulha sintomi wara li ġiet lura mill-pajjiż. L-screening kien diġà qiegħed hemmhekk naturalment imma ġiet l-sintomi ħarġu wara li għaddiet mill-post tal-screening. U allura huwa għalhekk li r-rekomandazzjoni tagħna li persuni ġejjin minn postijiet fejn it-tixrid tal-mikrobu jkunu self-quarantine, ġifieri jżommu lilhom infushom ma jmorrux għax-xogħol, ma jmorrux skola kienu ma' tfal għal perjodu ta' 15-il ġurnata minn min jkun ġew lura. 15-il ġurnata mhux għax neċessarjament iridu jdu mal 15-il ġurnata biex joħroġ sintomi, f'dal-każ ħarġu wara ftit ġranet, imma għax jista' jkun sa 15-il ġurnata li joħroġ. U allura nerġgħu nagħmlu l-appell tagħna kif għamlet il-professur Gawci tal-importanza ta' self-quarantine. F'dan il-punt ma jidhirx li r-rakkomandazzjonijiet huma l-istur mandatorji. Għadna l-ewwel mistoqsija iva ġew lura meta kien diġà hemm għax tkellimna magħha. Tkellimna magħha. Sa issa li nafu li
waqt li, speċjalment fil-bidu li jkun hemm is-sintomi, il-rata li tittieħed minn persuna l-oħra hija pjuttost għolja. Ekku, nista' ngħid. Jistgħidlek eżatt il-figura kemm min. Li rrid ngħid fil-mediċina m'hemmx regoli fissi li dejjem tista' timxi bihom, però li tista' tgħid illi id-doża ta' virus dal-każ tinsix illi fih bniedem taqbdu, trid ngħidu line infection dose. Jiġu li ħarbu żewġ viruses minn dak li jkun, inti mhux se taqbdek il-marda, però il-viral load ta' dak li jkun se tkun l-iktar għolja meta inti jkollok is-sintomi u għalhekk dawn l-scanners l-iktar li jaqbdu, l-iktar nies li jistgħu jxerdu li jkollhom viral shedding lil dak li jkun. Allura inti f'dak il-każ qiegħda f'riskju ikbar, tajjeb. F'dawn il-każijiet li jkunu għadhom ma ħarġux sintomi, tajjeb, il-probabilità kbira hija illi d-doża tkun għadha baxxa ħafna ma tkunx leħqet dak il-cut-off value li dak li jkun tista' taqbdu l-infezzjoni. Mistoqsija tiegħi fuq dik kienet li l-passiġġier li kienet fuq l-ajruplan magħha u l-istaff tal-airport, nies kienu l-airport crew, daw għandhom possibilità li taqbadhom ġew attestjati. Mela, il-spiegalek il-professur Barbara illi hemm mbagħad forsi żied fuqha. Illi biex inti tkun infettiv irid ikun hemm perjodu ta' jidilix 15-il minuta li huwa direct contact u tkun viċin xi żewġ metri. Ġifieri li inti xi ħadd jgħaddi meħdejk mhux se jtielek. F'dan il-każ qegħdin naraw iva dawk il-persuni li kienu fuq l-ajruplan f'din l-area li hija rakkomandata biex naraw jekk hemm bżonn nagħmlu contact tracing tagħhom. Għalkemm dil-tifla innifisha ma kellix sintomi fuq l-ajruplan. Jiġifieri min-naħa ta' xjenza nikkonferma dak li għadu kemm qal il-Deputat Prim Ministru, jiġifieri inti jrid ikollok kuntatt ma' dik il-persuna għal 15-il minuta f'dik id-distanza li jenna ngħidu ħafna. Jiġifieri iċ-chances u ngħidu illi dina ma kellix sintomi ta' xejn. Mela billi għaddiet mill-ajruport ma jkunx hemm riskju, ma sakemm tkun bil-qiegħda fuq l-ajruplan, allura hemmhekk kien hemm ċertu ħin ta' kuntatt u perswas illi min-naħa tas-saħħa pubblika se jsegwu r-regoli kollha ta' contact tracing li soltu jsir. Avolja id-doża kienet vera baxxa. Mela, aħna f'każ hekk nagħmlu risk assessment ħa naraw kemm seta' kien ir-riskju għal persuni li kellhom kuntatt magħha dak huwa tal-contact tracing. Ġifieri aħna mmorru lura ħa naraw minn meta bdiet bis-sintom ħalli nkunu ċerti min seta' ġie espost. Il-fatt li jista' jkollok persuna fuq ajruplan ċertu sintomi nafuhom hemm protokolli li huma apposta mhux biss għal dan il-każ, pereżempju ġieli kellna każijiet ta' ħosba, jiġifieri dawn hemm protokolli li huma maqbula u anke l-airlines jafu bihom. Aħna nagħmlu risk assessment, f'dan il-każ aħna nafu li l-persuna ma kienx simptomatika waqt li kienet fuq l-ajruplan, jiġifieri hemmhekk qed tgħid li r-riskju huwa baxx ħafna. Però aħna xorta ħanitlu f'din is-sitwazzjoni ħalli nagħmlu evalwazzjoni f'dettall ħalli aħna nkunu żgur li anke jkun hemm ftit riskju nkunu żgur li n-nies nkunu formajnihom. Rigward il-każ ieħor tal-mandatory quarantine, x'taqsam ma' rumors li kienu għaddejjin fuq li waslu minn Katania. Dak huwa, mela dak aħna għandna early warning and response system tajjeb mal-Unjoni Ewropea fejn ikun nistgħu nikkomunikaw ma' pajjiżi oħrajn. Kellna persuna li Maltija li informatna li kellha kuntatt barra minn Malta ma' persuna oħra li din imbagħad ġiet konfermata. Aħna nkunu għamilna kuntatt ma' f'dal-każ kienet Ċekoslovakkja, kienet miċ-Ċekoslovakkja, li kienet persuna ma kienet l-Italja. U aħna mbagħad nikkonfermaw li dik kienet każ u minn hemmhekk imbagħad aħna lura din inqisuha bħala contact li kienet high risk contact. Fil-każ ta' high risk contact. Aħna ilna f'daw il-ġimgħat u jekk hemm bżonn ħankomplu anke fuq bażi ta' kuljum hekk hemm bżonn aktar minn darba nagħtu press briefs kemm jista' jkun u trasparenza sħiħa. Nitlobkom illi ma tmorrux fuq rumors jekk jogħġbokkom għax le mhux qed ngħid lilek qed ngħid in ġenerali. Ħalli kemm jista' jkun inżommu l-affarijiet fatwali u ma nalarmawx fejn m'hemmx allarm. Ġifieri aħna qed ngħiduha u għasqas hemm fejn ngħiduha imma trasparenza sħiħa ma ħanżommu xejn lura, ġifieri kull ma jkun hemm xi ngħid ħankunu qegħdin ngħiduha. Mhux se jkun hemm xi ħaġa li qiegħda tiġri f'xi rumor li hija veritiera li aħna ma nkunux qegħdin jew ħanejdu. Kemm il-persuna potenzjalment kellha kuntatt magħha din-is-sitwazzjoni? Bħalissa għandek il-familja, tajjeb, aħna la darba dawn għamlulna verifikajna magħhom li huma għamlu self-quarantine,
minn meta kienet simptomatika hemm il-familja. Tajjeb li huma familja ta' 4 min nies. U aħna li Ma kienet sintomatika ma bħalma spjegajna is-simptoma tibda tkun trasmessa minn persuna l-oħra x'in inti tibda bis-sintomi u hekk aħna nafu li din kienet bis-sintomi wara li ġiet lura u kienet diġà self-quarantined. Dwar l-isptar boffa l-outpatients ta' dermatoloġija tistaqsu jekk minn nhar it-tnejn għandhom appuntament x'ser jagħmlu imorru ma jmorrux. Lissa Iva, l-isptar boffa mhuwiex se jintuża għal pazjenti coronavirus sakemm verament ma jkunx hemm bżonn. Jiġifieri mhux żgur li mhux f'dawn il-ġranet. Jiġifieri bħalissa għandna l-isolation unit ta' Matidej, għandna dawk it-12 sodda ġew binja apposta u dawk ħankunu qegħdin nużaw lilhom. L-isptar boffa qiegħed isir preparamenti ġo fih għalli jista' jkun bħalma ġara ġo pajjiżi Ewropej oħra ikollna numru ta' każijiet illi jkun qiegħed jikber. F'dan il-punt il-servizz tad-dermatoloġija jibqa' jingħata minn boffa, però qegħdin isiru diġà arranġamenti biex fil-ġranet li ġejjin ikun hemm anke hemmhekk jiċċaqlaq ġubbinja oħra qed isiru preparamenti hemmhekk ukoll u l-pazjenti kollha li jkollhom bżonn dan is-servizz jkunu informati b'mod individwali. Ġifieri għalissa kulħadd iżomm l-istess appuntamenti u jmorru boffa m'hemm ebda perikli assolutament xejn għax m'hemmx pazjenti. Qed semmi post ieħor fejn kien hemm ħajkun hemm aktar sodod. Dan sar xi arranġament ma' sptar privat? Saru arranġamenti li at this point m'għandix għalfejn nagħti dettalji. Kif għandna bżonn nużaw nitkellmu. Issa ma qabżu ktim tibża. L-oħra li forsi kienu il-persuni l-oħra li forsi kienu in touch mal-pazjenti għandha coronavirus. Meta diskopru minn huma, ġifieri apparti l-immediate family, dawn ħajkunu mandatory quarantine u ġus ħataraw minn huma u jagħmlu self quarantine 1 u 2. Fl-aħħar ġranet konna qed naraw it-tobba li qed jgħidu stop the flights minn ċerta hotspots għax ħajkun hawn din is-sitwazzjoni. Issa li nafu li l-ewwel pazjent ġiet mill-Italja minħabba din il-proċedura. X'inhi r-rispons ta' tobba u forsi kritika li jistajna bitajnija? Ħanieħdu iż-żewġ punti. Mela, kull każ fejn ikollna persuna li tiġi f'kuntatt ma' pazjent bil-coronavirus, il-kwarantina tkun mandatorja. Ġifieri jekk ħansibu li kien li tifla, apparti l-ġenituri tagħha u l-oħta li huma ċar. Il-berat lura. Il-berat lura ħarġu l-sintomi, le. Sintomi ħarġu ġiet lura Tuesday, ma sintomi ħarġu l-berat lura. Ġifieri jekk ittaqat ma' xi nies oħrajn nkunu nafu bihom iva jkun hemm madwar. Fej jidħol ngħid ukoll li di il-familja ġew minn Ruma, mhux it-talba li kellna minn kienu fuq m'għandix dik id-dettall. Imma ġiet lura minn Ruma. Il-talba li kellna kienet għal Bergamo fil-fatt, biex nimafu fl-flas ta' Bergamo xa Ruma. Aħna qed insegwu s-sitwazzjoni għax qed tinbidel minn ġurnata minn sigħa l-oħra. Sa issa l-pariri kollha li għandna kemm mill-CDC li hija l-European Center for Disease Prevention and Control, kemm mill-Laqda Dinjija tas-Saħħa, jiena l-bieraħ kont mad-direttur reġjonali ta' Dinjija tas-Saħħa u tkellimt mad-direttur tal-CDC, kif ukoll mill-Health Security Council tal-Unjoni Ewropea, Health Security Framework tal-Unjoni Ewropea. Il-pariri kollha tagħhom mhumiex il-full flights. Fina saqsejt speċifikament anke minn Northern Italy, il-pariri tagħhom mhumiex il-full flights. Jekk is-sitwazzjoni tkompli tinbidel, il-pariri jkompli jinbidlu, ovvjament aħna nimxu fuq dak il-parir. Tim. Mela din it-tifla ma marriċ skola, minn mindu ġiet lura, ġifieri naħseb dal-punt għamiltu ċar. La it-tifla, la oħta, ma marru skola, u la omma u laqas missiera ma marru xogħol. Ġifieri ħalli ma ċar da punt huwa ċar, m'hemmx għalfejn allarm, daw din il-familja kienet responsabbli u għamlet is-self quarantine u allura baqgħu b'mod iżolat. Le, ċertament, bis-sitwazzjoni tal-lum mhijiex sitwazzjoni li hemm għalfejn jingħalqu xi skejjel li jitħassru xi attivitajiet tal-massa għax nerġa' ngħid dawn il-persuni kienu ġo iżolaw lilhom infushom. Ovvjament, nerġa' ngħid, nhar tnejn ħajkun qed jintaqa' il-Kumitat Interministerjali qed jintaqa' fuq bażi regolari, jekk hemm bżonn jintaqa' qabel, jekk ikun hemm xi żviluppi ġodda li sa issa ma hemmx, dawn l-affarijiet kollha jiġu konsidrati. Imma bħallum bħalissa le m'hemm ebda raġuni għalfejn ikun hemm
affarijiet bħal dawn. Il-familja kienet toqgħod f'xi blokk ta' appartamenti, residenti l-oħrajn, għamiltu kuntatt magħhom? La darba inti għandek il-persuni li kienu qegħdin ġal-post tagħhom, tajjeb, ġad-dar tagħhom, int m'għandekx għalfejn tara li inti għandek nies oħrajn li kienu exposed, tajjeb. U dejjem niftakru wkoll li inti espożizzjoni kaddejt minn maġem persuna, dan ma jfissirx li kien hemm espożizzjoni biżżejjed li inti jkollok persuna li jinfetta ruħu. F'każ li jkollna każ għandix. Kas il-protokoll li għandna dawn aħna ilna dawn l-aħħar tliet ġimgħat, iżjed dawn l-aħħar xarej ilna għandna protokoll miktub tal-fażijiet kollha jekk ikun hawn każ palmaw u jekk ikun hemm scenarios differenti. U f'kull każ għandna l-protokolls miktubin. Il-protokoll ta' għawdex at this point, ġifieri jekk ikun hemm każ mhux ta' trasmissjoni ma' każ li palma ġarada li ġie importat u jkun importat tal-għawdex, il-pazjent jitniżżel Malta. Serja każ fil-pjan li kontu qegħdin nagħmlu. Ħanna second phase, issa jinbidlu xi affarijiet jew għalissa minnaħa tagħkom. This is the first ġifieri l-ewwel scenario u meta jkollok każ, meta ma jkollokx każ. Ma issa ħinbidel xi ħaġa mill kontu qed tagħmlu l-bira ħallum, se jsir differenti. Issa li hawn każ. Inkomplu nfittxu iżjed każijiet, ħalli bħalma għamilna dan nkun nistgħu naqbduh kmieni u nikkontenjaw iżjed malajr. Mhux ħaġa nagħmlu instructions ġodda. Le, aħna li ġara u li dak kollu li preparajna għalih daħal fis-seħħ. Il-pubbliku nibqgħu nagħtu l-istess barrieri, hemm il-helpline li huwa 111 faċli ħafna, illi dak li jkun jekk ikollu xi kwiri iċempel, jekk ikollu xi suspett illi jista' jkun illi hu infettat. Iċempel dak il-numru ma jmurx għand it-tabib, ma jmurx l-ispiżerija, ma jmurx ġo health center, ma jmurx l-isptar, ħalli aħna mmorru aħna. Minn nhar it-tlieta ħajkun hemm instructions ġodda rigward dan il-ħab fejn wieħed ikun jista' wara li jkellem lilna fuq il-111 ngħidulu fejn imur. Nibqgħu nenfasizzaw il-ħasil tal-idej, nibqgħu nenfasizzaw dik li qalet is-superintendent ta' kif l-etiketta meta tisol u meta tatas, nibqgħu nenfasizzaw l-iġene ġenerali, nibqgħu nenfasizzaw li wieħed m'għandux għalfejn jew jista' jipprova jevita li jmur ġo pajjiżi fejn hemm it-tixrid qawwi ta' tal-mikrobu jekk mhux għal xi ħaġa li hija verament essenzjali u meta jiġu lura jagħmlu self quarantine. Ħanieħdu l-aħħar tliet mistoqsijiet. M'hemmx allarm, Le, m'hemmx għalfejn. Ma hemm ebda problema fil-ħażna ta' provvisti, la ta' ikel, la ta' toilet paper, la laqas ta' affarijiet. L-istess, x'dawn huma iżolati. Ġifieri persuna li jekk hemm ma L-istess, kompletament l-istess. Forsi nistoqsi anke għal Silja, is-sitwazzjoni fl-isptar in-nies mill-esperjenza ta' issa qegħdin jobdu regolamenti ma jmorrux l-emerġenza, Iva, naħseb li l-poplu ġeneralment qiegħed isegwi l-istruzzjonijiet kif qed naraw. Pazjenti ġieli jiġu pazjenti dritt l-emerġenza li aħna ninsistu li m'għandhomx jagħmlu għandhom jikkuntattjaw ċemplu dan numru, ċemplu nirrepetu 111 ħalli jieħdu direzzjoni mis-saħħa pubblika u mbagħad nieħdu ssibhom minn hemmhekk. Jekk ikun hemm bżonn ġieli morna l-pazjenti anke bl-ambulanza u ġibnihom l-isptar u kurajnihom. Jiġifieri aħna għandna protokolli kif qal id-Deputat Prim Ministru li qegħdin nimxu magħhom diġà s'issa sa qabel dal-lejl il-każijiet kollha kienu negattivi imma il-proċess li applikajna anke għal dan il-każ applikajna kemm il-darba x'aħna ma nkunux nafu jekk dak il-każ huwiex fil-fatt infettiv jew le. Jiġu iżolati, jeħdilhom l-ispop anke l-isptar u jekk ikun hemm bżonn anke jiddaħħlu jistennu fil-infectious diseases unit fejn ikunu iżolati għal ħin naqra twil sakemm joħroġ ir-riżultat. Proċess li qed jaħdem u ġeneralment jekk tiġu l-emerġenza taraw li l-pazjenti li qegħdin jiġu hemmhekk għall-kura bħalma jagħmlu dejjem li jaqbaqgħu jiġu għax il-Mart magħna baqa' qegħdin jiġu skrinjati skont il-case definition biex aħna nassiguraw ruħna li jekk ikun hemm xi ħadd li anke ġi kundizzjonijiet differenti imma li jista' jkun li pereżempju kif dawn il-pajjiżi niżolaw mill-bidu ma nħallux jidħol ġol l-emerġenza anke jekk jiġi b'mart differenti. Ġew nieħdu prekawzjonijiet. Dwar il-kritika li l-Maltin li jiġu mill-Litanja jżidu minn dawn il-postijiet ir-reġjuni fejn coronavirus in partikolari huma mħeġġa jagħmlu pariri li jagħmlu self quarantine, imma mbagħad dawk li jiġu għall-btala qed titħallew ma' Malta minn nagħmlu din il-kwarantina. Hemm riskju għax hemm
kritika hemm tħassib dwar dan il-punt. Aħna il-self-quarantine total kulħadd, tajjeb, għaliex inti ma tagħmilx differenza bejn persuna li huwa Malti jew inkella barrani, tajjeb, u wkoll li qegħdin nagħmlu hija li qed ikun hemm announcement ukoll fuq l-airlines biex hemmhekk ikun hemm l-informazzjoni li tgħaddi lil kull minnu ġej għaliex forsi turisti ma jismgħux il-medja bħal televisions etc. Il-medja tagħna allura hemmhekk qed nagħmlu dak l-announcement u anke fl-airport ukoll ikun hemm il-fuljetti li tagħti informazzjoni ta' x'inhu l-helpline għax bħal medna l-Maltin ikun jafuh imma barranin ma jkunx jafuh. Allura, il-helpline x'inhu ma s-sintomi u x'għandhom jagħmlu wkoll. Nirringrazzjakom ħafna. Grazzi.